Ftit jiem wara li l-kap nazzjonalista Bernard Grech għamel diskors parlamentari deskritt bħala insensittiv u xokkanti minn bosta madwar il-pajjiż, id-deputati parlamentari tiegħu fil-waqt li ma kkundannawx deru skomdi għall-aħħar bih. Dan ħareġ biċ-ċar waqt mistoqsijiet li jagħmlulhom One News barra l-Parlament fl-isfond ta' kritika kbira li saret lejn il-kap. One News għamel mistoqsija sempliċi jekk jaqblux mad-diskors li għamel Bernard Grech. Onorevoli, lejla tajba, komdi bid-diskors tal-kap Bernard Grech l-erba' għadda? Onorevoli, lejla tajba, taqbel mad-diskors tal-kap il-biraħ? Comment. Għaliex no? Interessak? No comment. Lejla tajba. Ma taqbilx? Favur il-ħajja kontra Ħafna sejħu l-insensittiv fuq diskors. Favur il-ħajja kontra l Skomda twieġeb. Saħan sitra d-deputat Pola Mifsud Bonnici qalet hekk b'reazzjoni għad-diskors ta' Grech. Ma diskors tal-kap? Definitivament. Fil-waqt li Mifsud Bonnici definittivament qablet ma' diskors tal-kap nazzjonalista, din id-dikjerazzjoni tikkuntrasta mhux ftit ma' dawk minn bosta li kritikawh biex fil-fatt jipproteġu id-drittijiet tan-nisa. Fuq quddiem kien hemm il-medja indipendenti, l-editur tal-Gazzetta Times of Malta sostna li l-kap nazzjonalista għandu jagħmel apoloġija d-diskors li għamel għax iddegrada d-diskussjoni importanti dwar l-emenda fil-waqt li rewwaħ il-fjammi tal-estremizmu f'pajjiżna. Segwit ukoll il-Malta Today li spjegat kif b'dak id-diskors il-kap nazzjonalista huwa unfit for purpose. L-editur ta' Torċa wkoll ma ħallix lixxa lil kap nazzjonalista u ddeskriva d-diskors ta' Grech bħala wieħed li baqa' jikxef l-istess attitudni u aġir ta' min ilu snin jaħseb li jista' jiddetta u biss anke hekk quddiem il-ġudizzju tal-poplu baqa' l-art. Il-moviment Graffiti b'reazzjoni għad-diskors ta' Grech li fih saħansitra żeblaħ lil Andrea Prudente b'kunjoma fil-waqt li xi dubju fuq is-sitwazzjoni ta' emerġenza medika li kienet tinsab fiha talbet lil Grech jirriżenja. Il-Malta Women's Lobby, organizzazzjoni ċentrali li taħdem fil-qasam ta' drittijiet tan-nisa, qalet li d-diskors li għamel fil-Parlament il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għandu effett li kexkex u mhux aċċettabbli. Anki l-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza appellat biex l-esperjenzi tan-nisa li għaddew minn żminijiet ta' sfida u ta' uġieħ m'għandhom qatt jiġu ridikolati jew miċħuda iżda pjuttost mismuha, rispettati, apprezzati u mogħtija il-kunsiderazzjoni xierqa.